Brian Paċ ta' 34 sena jiġi mfittex mill-pulizija brabta ma' serqa li seħħet il-ħadd filgħodu f'Taslima. Minn stħarriġ li jagħmel One News jirriżulta illi Paċ allegatament wettaq serqa minn residenza privata fi triq it-Torri f'Taslima. Nifhmu li s-serqa seħħet f'xi ħin bejn id-9 u l-10 ta' filgħodu minn ġewwa appartament. Dak il-ħin fl-appartament kien hemm koppja anzjana ta' madwar 80 sena fejn insterqu qatt kbir ta' ġojellerija. Il-pulizija fi stqarrija waqt li ippubblikat ritratti ta' Brian Paċ qalet li huwa joqgħod bormna jew raħal ġdid. One News huwa informati li minn barra s-serqa tal-ħadd filgħodu f'Taslima, Paċ qed ikun investigat brabta ma' numru ta' serqiet oħra li twettqu fl-aħħar ġimgħat. Paċ huwa magħruf sew mal-pulizija tant li fl-20 ta' Lulju li għadda huwa kien instab ħati ta' serqa minn karozza f'Bormla. Dakinhar il-qorti preseduta mill-Maġistrat Gabriella Vella kienet ħadet in konsiderazzjoni il-fatti li l-imputat għandu problema tal-abbuż ta' alkohol u droga. Fid-dawl tal-fatti kollha u minkejja dak li jirriżulta mill-fedina penali tiegħu, Paċ kien qiegħed taħt ordni ta' probation għal perjodu ta' 3 snin. F'Ottubru tal-2012, Brian Paċ kien tressa l-qorti flimkien ma' żewġ aħwa tfajliet akkużati li wettqu serqa minn ħanut fil-Gżira. Dakinhar huwa kien ingħata l-libertà proviżorja. Il-pulizija qalet li kull min ra jew għandu informazzjoni dwar Brian Paċ jista' jikkuntattja lill-pulizija anke b'mod anonimu fuq numru 119 jew inkella fuq 21 22 40 01 san numru 9 jew inkella fi kwalunkwa qassa tal-pulizija.